Fitxu l-ġid u mhux id-deni, jekk tridu tgħixu, u l-mulej Alla tal-eżerċiti ikun magħkom. Isfin, bħal kull ħaġa oħra, meta wieħed jibda jikber, jibda jitqal miegħu wkoll. Mhux l-ewwel darba li nkun qed nipprova xi ħaġa ġdida u l-affarijiet ma jmorrux eżatt kif inkun pjanajt jien, u bekk dan iwassal biex nispiċċa naqta' qalbi. Però fl-aħħar mill-aħħar irrid niftakar li dan id-don li għandi huwa rigal mingħand Alla u għandi nużah sew, kemm biex ikun ta' sodisfazzjon għalija kif ukoll biex inkun b'mod u sinjal ta' ferħ li wassal għall-oħrajn. Mulej, ħafna drabi niġi kontaminata mill-ħażen tal-oħrajn. Inħossni mweġġa narhom mexjin, mhux għax huma kapaċi, iżda għax għandhom il-ħbieb. Xi drabi nixtieq nagħmel bħalhom, għenni mulej nafda aktar fik u nippersisti fit-tajjeb.